Daqt jerġa' magħna llejl meta l-Belt Valletta tinxtel u tintela bil-ħajja iktar minn kull jum ieħor matul is-sena, il-lejl ta' Notte Bianca. Għall-10 edizzjoni ta' din is-sena li se ssir fit-3 ta' Ottubru, iċ-ċelebrazzjonijiet se jieħdu laqta innovattiva. Għall-ewwel darba Notte Bianca se tinfirex tul il-Belt Valletta kollha minn Bib il-Bombi sa Forti Sant'Irmu. Id-direttur artistiku ta' Notte Bianca Sean Buħaġar fisser kif din id-deċiżjoni ittieħdet biex kif fil-passat ingħatat spinta lin-naħa ta' fuq tal-belt, issa l-avveniment jgħin fir-riġenerazzjoni tan-naħa t'isfel. Se jintużaw nisfel kollu għandek l-MCC Sant'Irmu meravilja fuq skala Ewropea illi se jinfetaħ, in-nies jistgħu jeħtlu dan kollu parti mill-attivitajiet ta' Notte Bianca li jkunu kollha b'xejn, il-Bavira u dan naħat se jkunu kollha mimlija briju. Għandna wkoll shows fir-Ring Road, ġifieri se jkun hemm shows ta' karozzi, għalhekk dak li jkun jista' jibda minn hawn jew minn fuq jimxi hawnhekk u kull blokk se jara xi ħaġa. Il-Ministru Owen Bonnici fakkar kif din l-attività hija pjattaforma eċċellenti għall-artisti lokali. Għaldaqstant l-ammont ta' artisti kemm dawk stabiliti u kif ukoll dawk ġodda żdiedu. Biex b'kollox se jkun hemm għal 500 artist li se jtellaw 50 attività. Uħud minn dawn l-attivitajiet se jinvolvu wkoll il-komunità Beltija. Aħna nħobbu nħallu xi proġetti ta' legat u anke proġetti komunitarji. Għandna diversi affarijiet għaddejjin, għandna workshops tal-ikel ma' żgħażagħ li sajru dakinhar, għandna proġett fejn se nidħlu fid-djar tan-nies puppets kbar u daw il-puppets inti sa tarhom mitwieqi qed jitkellmu u qed jagħmlu konverzazzjoni ispirata mill-konverzazzjonijiet li jkollhom il-Beltin mill-galleriji. Hemm ukoll proġetti ta' sfin fejn qed isiru workshops ma' nies li mhumiex żeffien ma jħobbu jisfnu. Fil-passat din l-attività ġibdet ma' 60,000 viżitatur kemm Maltin kif ukoll turisti. Għalhekk l-attivitajiet kollha se jsiru kemm bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż.